Il-Knisja tieħu ħsieb ta' dawk kollha li ma jafux bil-Vanġelu għax tixtieq li l-kol isalvaw u jaslu biex jagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-Mulej. Hi għandha l-missjoni li x-xandha l-ħnina ta' Alla, il-qalb tħabba tal-Vanġelu u tħabbara f'kull rokna tad-dinja sa ma tasal għand kull mara, raġel, anzjan, żagħżugħ u żagħżugħa, tifel u tifla. Il-Knisja titwassal il-ħnina li tnissel u turi l-ibnet minn kollha il-feħ kbir fil-qalb tal-missier meta hu jiltaqa' ma' kull ħliqa umana sa mill-bidu. U jdur b'imħabba kbira mqar fuq dawk li huma l-iżjed dgħajfa għax il-kobor u l-qawwa tiegħu jidhru sewwa sew fil-ħila tiegħu li jsir ħaġa waħda ma' ċkejknin mal-imwarbin mal-maħqurin. Il-kelma li bija tinqeda l-Bibja biex tajt ħnina tibatna lejn il-ġuf tal-om, jiġifieri lejn l-imħabba ta' om għall-ulieda, dawk l-ulied li jdejjem tibqa' tħobb f'kull ċirkustanza u jiġri x'jiġri għax huma froġġufa. U dan huwa aspett essenzjali anke fl-imħabba li Alla għandu lejn l-uliedu kollha, b'mod partikolari lejn il-membri tal-poplu li hu nisser u li jrid irabbi u jeduka. Papa Franġisku jgħidilna ċar li xhieda ta' din l-imħabba ħanina bħal fl-ewwel żminijiet tal-ħajja tal-Knisja huma bosta rġilu nisa ta' kull età u kundizzjoni, sinjal elokwenti tal-imħabba materna ta' Alla il-preżenza konsiderevoli tal-missjunarji u mix-xandir dirett tal-Vanġelu għas-servizz tal-karità. Flimkien mal-opra tal-evangelizzazzjoni u s-sagramenti, il-missjonari juru dan bil-mod kif jieħdu ħsieb tal-ħajja b'attenzjoni straordinarja għall-persuni aktar milli għall-istrutturi u billi jħaddmu kull riżorsa umana u spiritwali biex jibnu armonija, relazzjonijiet, solidarjetà, dialogu, kollaborazzjoni u fraternità, kemm fil-qasam tar-relazzjonijiet interpersonali u kemm f'dak usa tal-ħajja soċjali u kulturali u b'mod partikolari fl-għożda tal-fuqra. F'bosta mkejjel l-evangelizzazzjoni tibda mill-ħidma edukattiva li għalija l-opra missjonarja tiddedika impenn u żmien bħal bidwi ħanin tad-dilja fil-Vanġelju, b'sabar kapaċi jistenna l-frott wara snin sħaħ ta' formazzjoni bil-mod il-mod. Hekk jitnislu persuni li kapaċi jevanġelizzaw u jwaslu l-Vanġelju fejn l-inqas wieħed jistenna li jarah jitwetta. L-Knisja tista' tissejjaħ om anki għal dawk li għadha pitata jafu jaslu għal fidi fi Kristu. Inħabru l-isbaħ u l-ikbar don li hu tagħna, ħajtu u l-imħabba tiegħu.